Bħalissa għaddej ġmielu x-xogħol ta' rinnovar fl-iskola sekondarja tal-Gvern fiż-Żejtun b'investiment totali li jlaħħaq il-5 miljun euro. Permezz ta' din l-estensjoni mifrux fuq aktar minn 2500 metru kwadru se jkunu qed jiżdiedu 13 il-klassi, 8 laboratorji għat-tagħlim ta' xjenza, 2 klassijiet għas-suġġett tal-Home Economics u klassijiet tal-Inġinerija u d-Disin. Il-kap tal-iskola Anna Spiteri Mejla esprimiet li dan ix-xogħol se jkun qed itejjeb l-ambjent tal-iskola li mis-sena d-dieħla se tkun qed tilqa' madwar 830 student. Naturalment daw il-faċilitajiet ġodda se jagħtu valur importanti lil din l-iskola u se jagħtu lil dawn l-istudenti tagħna skola moderna li tixirqilna u tixraq l-itfal tagħna. Intant waqt xogħol ta' skavar instabu f'dalijiet ta' barriera antika waqt sorveljenza minn arkeologi imqabda mis-sofrintendenza tal-patrimonju kulturali. Dawn il-fdalijiet possibilment jiffurmaw parti minn kumpless ta' villa Rumana li kienet instabet fil-viċin fis-snin 60. Waqt li konna qed nagħmlu xogħlijiet taħt parti minnu instabet barriera u ġiet tieħdet id-deċiżjoni li dil-barriera tiġi skavata u integrata bħala parti mid-disin tal-librerija. Waqt żjara fuq l-an tax-xogħol il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici seta' jara l-progress li sar fil-waqt li sostna li l-Gvern huwa kommess li jtejjeb l-esperjenza edukattiva tal-istudenti. Is-settur edukattiv huwa settur dwar il-futur, dwar fejn irridu nieħdu lil pajjiżna. U fejn jidħlu wliedna rridu ntuhom l-aħjar biex ikollhom l-aħjar futur. Dan l-investiment qed jgħin biex l-esperjenza edukattiva tkun waħda li tilqa' għal iktar u iktar aspirazzjonijiet ta' iktar u iktar studenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.